F'artiklu fit-Times, id-deputat nazzjonalista Awċi Alex Borch irriċikla proposta li kienet saret 15-il sena ilu lill-Gvern Nazzjonalista, dik li l-vat fuq ir-restoranti tonqos. Din l-istess proposta kienet studjata mill-aħħar amministrazzjoni nazzjonalista dik ta' Gonzipien, tant li fil-budget tal-2010 kien ippubblikat studju relatat li sab li tal-itnaqqis fil-vat ma jsaraf fl-ebda jew ftit wisq benefiċċju għall-konsumaturi. Ironikament Alex Borch semma din il-proposta propju wara li fl-aħħar jiem iddikjara li f'pajjiżna hawn iżejjed ristoranti xi ħaġa li rrutat bil-bosta lil dawk li operaw fl-industrija u qed jinvestu flus kbar. Għaldaqstant issa donnu qed jipprova jiġbor ġieħu mal-istess negozjanti lokali. Ir-rapport ta' 15-il sen ilu kien ikkonkluda li l-esperjenza ta' pajjiżi fejn kien hemm tnaqqis fil-vat ta' ristoranti, il-konsumaturi ma ġewx effettwati pożittivament. Fil-fatt, l-istudju semma l-eżempju tal-Portugal meta l-vat naqset b'5% iżda l-prezzijiet fir-ristoranti bilkemm naqsu b'1%. L-istess studju kienu nnotaw wkoll li r-reperkussjonijiet fuq il-gvern se jibqgħu għoljin ħafna u flok il-miżura tal-vat kien irrakkomanda li investiment fis-settur turistiku jista' jkun mezz effettiv biex jinkisbu l-miri ta' Malta biex jiġu attirati aktar turisti ta' kwalità għolja. Fid-dawl ta' dawn ir-riżultati, il-Ministru Tonio Borch dak iż-żmien kien sostna li l-esperjenza minn pajjiżi oħrajn fejn ittieħdet miżura bħal din turi li tnaqqis bħal dan sostanzjalment ma jgħaddix għand il-konsumatur u l-impatt ekonomiku tagħha kien relattivament żgħir. Borch kien qal ukoll li fuq kollox l-istudju li għamilna juri li jekk tittieħed din il-miżura l-industrija turistika mhux se tibbenefika wisq. Biex imbagħad ikkonkluda li għalhekk fuq il-bażi ta' din l-evidenza kollha, il-Gvern jemmel li m'għandux jieħu miżura li minnha kemm il-konsumatur kif koll l-ekonomija se jibbenefikaw ftit u fl-istess waqt twassal għal taxxi ġodda biex jikkumpensa għat-telf fi-dħul. Iżda d-deputat Alex Borch anke jekk spiss jiddandan biż-żmien tal-aħħar Gvern Nazzjonalista injora dan għal kollox. Sorsi li tkellmu ma' News sostnew li dan l-attentat fjak ta' Borch li joħroġ bi proposta suppost friska imma fil-fatt ġiet skartata 15-il sena ilu jikkonferma n-nuqqas ta' stoffa ta' dak li iżjed jiddandan fuq Facebook. Dan anke jekk iċ-ċorma tal-ex kap Ejdin Endelija qed tkompli timbotta lid-deputat Awċi biex jsir il-kap il-ġdid nazzjonalista, tant li fl-aħħar jiem Borch irranka żjed b'din il-kampanja u beda jikkontribwixxi b'mod frekwenti fil-gazzetti u l-portals. Minkejja dan, l-istess sorsi sostnew li dan aktar qed jiservi biex jesponi in-nuqqas ta' sustanza tal-istess deputat.